Inselmilkom u nistedinkom għal 144 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Fil-Vanġelu ta' dan il-ħadd Ġesu jieħu lill-Apostli fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu. Ċesarija ta' Filippu kienet belt ġdida li kien bena Erodi Filippu bin Erodi il-Kbir. Interessanti illi din il-belt ġdida taħt l-olja tal-Hermon marbuta magħha kien hemm il-kult ta' diversi allat. Per eżempju, l-alla pagan Pan li huwa l-alla tan-natura u anki tax-xita. Propju f'dan l-ambjent pagan Ġesu jiċċalinġja lill-apostli tiegħu għal darba darbtej in-nies min jgħidu li jien, imma intom min tgħidu li jien. U l-apostli jgħidulu x'kienu jaħsbu n-nies fuqu, ħafna ħasbuh profeta, jew Elija, jew saħansitra anki Ġeremija li kellu jerġa' jiġi qabel il-wasla tal-Messija, imma intom min tgħidu li jien. U skont il-Vanġelu ta' San Mattew, Pietru imnebbaħ mill-Ispirtu ta' Alla l-Missier jistqar verament minnu Ġesu. Inti l-Messija bin Alla il-ħaj. Jastqarrija ta' fidi sabiħa mens, profonda, veru, vera, għax Ġesu verament kien bin Alla. Verament kien il-Messija bin Alla il-ħaj. Sabiħ kif fil-Vanġelu Ġesu jfaħħar il-fidi ta' Pietru nerġa' ngħid imqanqla mill-Ispirtu qaddis ta' Alla. U propju f'dan il-mument ta' glorja, nsejħulu hekk għal Pietru, Ġesu jħabbar x'kellha tkun il-missjoni ta' Pietru fil-Knisja li hu kellu iwaqqaf. Inti Pietru u fuq din il-blata jiena nibni il-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwix lilek nagħti l-infitaħ tas-saltna tas-smewiet. Ekku, ir-rwol ta' qadi ta' tmexxija li kellu jirċievi Pietru u aħna nemmnu wkoll is-suċċessuri tiegħu il-papijiet, rwol ta' tmexxija u ta' għaqda fl-imħabba fil-fidi. Fil-fatt Pietru fl-imkien mas-suċċessuri tiegħu kellhom ikunu dawk li jmexxu il-Knisja matul is-sekli bl-awtorità ta' Alla u mqanqlin mill-Ispirtu Santu. Dawk li kellhom imexxu l-Knisja tistqar fil-passat, fil-preżent u fil-futur, inti l-Messija bin Alla il-ħaj. Jew nilqgħu minn qalbna bħala don ta' Kristu, tal-Papa, bħala suċċessur ta' Pietru, ħalli miegħu verament nistqarru mulej. Inti il-Messija, int tassew bin Alla il-ħaj. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.